X'laqatkom li żjed minn dan il-budget bħala KNZ? Bħala Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ rajna li fost l-affarijiet tajbin li kien hemm f'dan il-budget kienu l-investimenti li komplew isiru fost għall-intrapriżi żgħar, fosthom is-summit li se jibda jsir ġewwa Malta u wkoll direttament indirizzat lejn iż-żgħażagħ kien hemm l-aspett tal-agrikoltura fil-qasam tas-sajt li kienet inizjattiva sabiħa li naraw aħna bħala żgħażagħ u nemmnu li għandha tikber ukoll għal aspett ta' agrikoltura oħrajn. U minn dan il-budget x'ma ġobkomx minnhom? Dan il-budget għalkemm kien tajjeb rajna li kapaċi jsir iktar, nemmnu li fejn jiġu affarijiet ta' saħħa mentali, edukazzjoni sessuali u anke attiviżmu, speċjalment fl-NGOs ġewwa Malta, nafu li hemm dan in-nuqqas u nemmnu li kien hemm bżonn jiġi indirizzat iktar direttament u iktar aħjar. U x'ixtaqtu li kien hemm iżjed f'dan il-budget? Fost l-affarijiet l-oħra meta niġu rigward il-housing pereżempju, naraw li dan żdied xorta, però iż-żagħżugħ xorta għad għandu bżonn iktar għajnuna. Fil-investiment rigward il-housing kapaċi kien indirizzat aħjar lejn iż-żgħażugħ aħjar lejn l-ekonomija Maltija biex iktar nimlew id-djar vojta li hawn fil-pajjiż ikkumparat maż-żieda kurrenti li kien hemm.